L-adozzjoni ta' distanza hija forma ta' adozzjoni li tara familji Maltin jisponsorjaw tfal li jkunu jgħixi f'pajjiżi l-bogħod billi jagħtuhom appoġġ finanzjarju u emozjonali bit-tama illi l-futur tagħhom ikun wieħed ta' suċċess. Angela House issejjaħ lilha nnifisha ta' blessing, tifel li anke jekk ma jgħix magħha issegwi kull pass li jagħmel. Jien għandi l-blessing li kont għajt miegħu iż-Zambja kien baby ta' twelid li metitlu l-mama tiegħu b'infection. Min juża l-kelma sponsorship, jiena nippreferi adoption, dak huwa l-baby tiegħi li ma jgħix miegħi. U staqsejnihom għadnilhom kemm dat tifel okej ħajjgħix qalulna le mhux se impossibbli m'għandniex bintu ħalib. U għadnilu okej kemm għandek bżonn, kellhom bżonn 40 euros biex dat tifel isalva. F'dak il-mument bla mħasbita darbtejn Angie tajt li enitu u minn dak il-mument sar bħalli kieku l-wild liħor tagħha. Tiegħi, totally tiegħi, ġifieri b'riċetti tiegħu fl-uffiċċju, naħseb fih, nixtieqlu l-ġid kollu tad-dinja u hekk jikber. Anka li taraħ jikber, diġà hija wow, istrada tifel ma mietx. Ftit tal-ġimgħat ilu, Angie flimkien mat-tim tal-missju żaret il-Pakistan biex għal darb'oħra ikunu tajnuna l dawk in-nies li kontrarju ta' kif imdorjin aħna jgħixu kull ġurnata bidbatija. Maħħal din l-esperjenza inaqat ukoll Ivan Gaffiero. Jiena meta nasal Malta, isni qiegħed ngħid kemm aħna l-Maltin għandna biex verament għandna nkunu gburin u ningrazzjaw lil Alla. U għalhekk nemmen illi għada n-nies għandhom jagħtu milli jistgħu lil daw in-nies li qegħdin hemmhekk bil-ġuħ, m'għandhomx jieklu, m'għandhomx il-xorb, li għandna aħna m'għandhom xejn, xorta b'dik id-bissima. U aħna rridu kollox awtomatik, kollox bil-kumdità tagħna hekk. U għalhekk nerġa' nħeġġeġ il-Maltin u l-Awċin biex għada verament iċemplu mill-qalb u jgħinu l-missju. Is-sena li għaddiet Missju Malta ġabret 1.7 miljun euro grazzi għal ġenerożità tal-poplu Malti li ntużaw f'aktar minn 100 proġett biex titjib il-ħajja tan-nies f'artijiet missjonarji.